Fl-2017 il-Gvern Malti nefa' aktar minn 930 miljun euro f'benefiċċji soċjali. Dan ġie żvelat mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika illi rrimarka żieda ta' aktar minn 36 miljun euro f'għajnuna soċjali. L-akbar żieda kienet riflessa fin-nefqa fil-pensjonijiet fejn kien hemm żieda ta' 29 miljun euro. Din iż-żieda tirrifletti kemm il-fatt li l-popolazzjoni Maltija qiegħda tixjieħ, iżda aktar minn hekk il-fatt li dan il-Gvern reġa' żied il-pensjonijiet għal sena oħra. L-akbar spiżi kienu fil-benefiċċji ta' tfal partikolarment fiċ-Children's Allowance fejn matul l-2017 kien hemm aktar minn 43,750 tifel u tifla li kienu mejjuna mill-Gvern permezz ta' għajnuna soċjali. Sa dan it-tant innotata żieda konsiderevoli fin-numru ta' persuni li qegħdin jirċievu l-assistenza supplementari fejn b'kollox kien hemm total ta' aktar minn 25,300 persuna li fisser żieda ta' kważi 1,100 ruħ. Minkejja li l-għajnuna soċjali żdiedet bil-għan li tilħaq aktar persuni minn kwalunkwe faxxa tas-soċjetà. L-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika ħabbar li n-numru ta' persuni qiegħda li qed jingħataw għajnuna finanzjarja naqset bi kważi 1,700 ruħ u dan jirrifletti kif Malta għandha l-inqas rata ta' qatt minn fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea.